L-Organizzazzjoni Dinjija tax-Xogħol tiddeskrivi x-xogħol prekarju bħala wieħed nieqes mis-sigurtà. Il-Parlament Ewropew iżid li min jaħdem b'mod prekarju ma jingħatax paga ġusta jew inkella jiġi diskriminat ma jitħallix javvanza jew ma jiġix rappreżentat. Rapport dwar studju mwettaq f'Mejju li għadda u li kien ikkummissjonat mill-General Workers Union se jiġi ppreżentat lill-MCESD nhar it-Tnejn illi ġej. L-isħarriġ sar fuq 390 ħaddim Malti, 6 unions u 5 għaqdiet ta' min iħaddem. Ħareġ li 15.7% tal-Maltin iħossuhom diskriminati fuq il-post tax-xogħol minħabba s-sesswalità tagħhom jew inkella l-età, ir-razza u d-diżabilità. L-iktar ħaddiema li jħossuhom diskriminati għandhom bejn is-46 u l-55 sena. 12.4% tal-Maltin jemnu li jaħdmu f'kundizzjonijiet prekarji. L-iktar nies li jemnu li jaħdmu fil-prekarjat għandhom bejn is-16 u l-25 sena u bejn is-46 u l-55 sena. Kienu 23.5% l-ħaddiema li stqarrew li kienu sforzati jaċċettaw kundizzjonijiet tax-xogħol mhux mixtieqa. Trade unions Maltin saħqu li l-aktar vulnerabbli għal prekarjat huma nisa. 46.6% saħqu li bil-pagi tagħhom ma jlaħqux mal-ispejjeż tal-ħajja ta' kuljum. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb spjega li r-riżultati bħal dawn jikkonfermaw l-urġenza li bija l-Union qed tappella biex issir ħidma kontra l-prekarjat. Sabiex jiġi miġġielet il-prekarjat ir-rapport jipproponi l-ħatra ta' kummissarju għal kwalità tax-xogħol. Dan għandu jkun responsabbli mill-infurzar tal-liġijiet kontra l-prekarjat, jordna investigazzjonijiet fejn ikun hemm suspett ta' xogħol prekarju u janalizza tenders pubbliċi qabel jitqassmu. Ir-rapport jipproponi wkoll titjib fil-kondizzjonijiet relatati ma' xiri mis-settur pubbliku, titjib fil-liġi Maltija u tnedija ta' kampanja nazzjonali kontra l-prekarjat. Min-naħa tiegħu il-Gvern diġà beda jwettaq ħidma konkreta kontra l-prekarjat. Mill-ewwel ta' Lulju daħlu fis-seħħ numru ta' kundizzjonijiet mandatorji li se jiddaħlu f'kull tender li jinħareġ mill-Gvern bilan li jiġi assigurat li ma jnatawx kuntratti ta' xogħol li waslu għal xogħol prekarju.